F'dak iż-żmien Ġesu huwa u jitkellem, wieħed Farisew stiednu għandu għall-ikel. Daħal għandu u qagħad bil-qiegħda. Imma l-Farisew staġeb meta ra li qabel xejn ma nħassilx skont ir-riti ta' qabel l-ikel. U l-mulej qallu, u issa intom il-Farisej, intom tnatfu t-tazza u l-plat minn barra, iżda minn ġewwa intom mimlija bis-ser u l-ħażen. Kemm intom bla moħħ. Min għamel in-naħa ta' barra, ma milx ukoll in-naħa ta' ġewwa. Mela għatu karità minn dak li hemm ġewwa u taraw kif kollox ikunilkom nadif. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Għaliex Ġesu wasal biex għajjar lil Farisej ipokriti u ieħor. Il-kelma ipokrita tfisser attur, xi ħadd li jagħmel show bih innifsu biex jiġbed l-attenzjoni fuqu. Dawn il-Farisej minħabba l-istil ta' ħajja li kienu jgħixu kienu jaħsbu li huma l-aqwa u l-aħjar u l-aktar nies tajba u li xraqilhom il-qima. Kienu nies mill-aktar supervi u jaraw lil kulħadd madwarhom bħala inferjuri għalihom. Ġesu urjhom li f'dak li kienu jagħmlu kienu qed jinsew dak li hu l-essenzjal bħal ġustizzja u l-imħabba ta' Alla. Kienu wkoll tilfu il-viżjoni tagħhom dwar Alla u dwar l-iskop tal-liġi. Dawn il-Farisej kienu jpoġġu fuq l-oħrajn toqol żejjed u ordnijiet, imma jonqsu milli juruhom il-karità b'mod speċjali ma' dawk li kienu dgħajfa u fqar. L-essenza tal-komandamenti ta' Alla hi l-imħabba. L-imħabba lejn Alla u l-imħabba lejn il-proxmu. Alla huwa mħabba u dak kollu li jagħmel joħroġ minn din l-istess imħabba li għandu għalina. L-imħabba titlob sagrifiċċju. Hi imħabba li tanna u terfa it-toqol tal-oħrajn. Inti tħalli din l-imħabba ta' Alla titrasforma lil moħħok u lil qalbek. Mulej, imlini bimħabtek u bil-ħeġġa għas-saltna tiegħek. Għamel li jien naġixxi biħnina, b'ġentilezza u b'ġustizzja fir-relazzjonijiet tiegħi mal-oħrajn u f'dak kollu li jiena nagħmel. Marija Ommi, int li inti x-xempju tal-umiltà, għallimni nilqa' t-twissijiet ta' ibnek u nasal nindem mis-supervja tiegħi u nistqar li neħtieġ lill-Alla biex jaħfirli u jurini kif għandi nikber fil-qdusija li hu jrid jara fija. Amen.